Fl-aħħar sigħat il-Viċi Prim Ministru Tonio Borg kien irrakkomandat biex in-nomina tiegħu għall-Kummissarju Ewropew tkun approvata. Matul il-jum tal-erba' tliet kumitati li semgħu lill-Viċi Prim Ministru Malti iltaqgħu ddiskutew in-nomina ta' Tonio Borg. Fittra li ntbagħtet lill President tal-Parlament Ewropew Martin Schulz dawn qalu li b'mod ġenerali Tonio Borg mar tajjeb għalkemm xi membri mill-kumitati rispettivi tagħhom kienu xettiċi dwar il-fehmiet tiegħu. Liema fehmiet madankollu mhumiex marbuta mad-dekasteru li Borg qed ikun innominat għalih. Ir-rapport jagħmel elenku tal-mistoqsijiet minn fejn ġew u dwar xiex kienu. Imbagħad dan ir-rapport jagħti l-opinjoni ta' tliet kumitati. Il-Kumitat tas-Suq Internu u l-Protezzjoni tal-Konsumatur laqgħu il-wedi ta' Tonio Borg, madankollu l-membri tiegħu ma kinux unanimi fl-appoġġ tagħhom lejh. Il-Kumitat responsabbli mill-Agrikoltura tkellem pożittiv dwar il-wirja ta' Tonio Borg, imma qal li l-kummissarju nominat kien vaku nieqes mis-sostanza fejn jidħol il-materja tagħhom. L-Envi li huwa l-Kumitat responsabbli mill-Ambjent u s-Saħħa qal li l-approvazzjoni tal-Viċi Prim Ministru kienet waħda kontroversjali u għalhekk fir-reazzjoni tiegħu preżenta l-pożizzjoni tal-gruppi differenti. Il-grupp tal-Konservattivi faħħar il-wirja ta' Tonio Borg filwaqt li l-grupp tas-Soċjalisti u d-Demokratiċi qalu li kienu pożittivi. Madankollu l-membri ta' dan il-grupp qalu li jinsabu mħassba dwar il-pożizzjonijiet li fi kwistjonijiet lokali b'mod partikolari fejn tidħol l-ugwaljanza bejn is-sessi u drittijiet tan-nisa. Il-liberali min-naħa tagħhom qalu li ser jivvutaw kontra Tonio Borg minħabba l-fehmiet tiegħu fuq l-omosessuali, id-divorzju u l-abort. L-istess ser jagħmlu l-ħodor minħabba l-opinjonijiet tiegħu fuq l-LGBT u dritt tal-minoranzi. Il-grupp tal-Konservattivi u Riformisti qal li t-tweġibiet ta' Tonio Borg mhux dejjem kienu ċari filwaqt li l-grupp Xellugi NGL qal li l-fehmiet konservattivi ta' Borg huma inkompatibbli mal-portafol tiegħu fil-kulleġġ tal-kummissarji. Abbażi ta' dan iċ-ċermen tal-Kumitat responsabbli mill-Ambjent u s-Saħħa Mattias Grote tal-lista ta' 7 prijoritajiet li Tonio Borg irid jagħti assigurazzjoni dwarhom jekk irid li jiġi approvat mill-Parlament Ewropew. Fosthom li sa Jannar 2013 idaħħal il-proposti leġislattivi dwar il-prodotti tat-tabak, juri rispett sħiħ lejn iċ-Charter Ewropew fuq id-drittijiet tal-bniedem, jindirizza l-inugwaljanza u l-istigma li hemm lejn il-persuni morda bl-AIDS u l-HIV, kif ukoll jagħti l-appoġġ lill politika Ewropea dwar id-drittijiet tan-nisa.